Bħalissa diversi lukandi waqfu l-operat tagħhom temporanjament minħabba d-daqqa tal-pandemija. Hemm lukandi li għalqu għal kollox u hemm oħrajn li qed jimlew biss terz jew anqas tal-kmamar kollha. Iżda fi kliem il-Ministru tat-Turiżmu l-lukandi magħluqin għax qed jagħmlu refurbishment. Kien hemm lukandi wkoll illi għażlu illi jagħlqu l-bibien tagħhom propju f'dan iż-żmien biex huma jkunu jistgħu jagħmlu refurbishing illi tant għandhom bżonn ħadwa bħala opportunità f'dak is-sens. U allura wieħed ħataf l-opportunità. Aktar qabel konna tlabna lill-assistenta personali tal-Ministru għall-intervista bil-Ministru Giulia Farrugia Portelli tipprova tisgiċċalna sakemm imbagħad wara li stennejna ftit il-Ministru daret biex ittina kumment. Iżda minkejja li staqsejna lil Giulia Farrugia għal statistika dwar lukandi u ristoranti li jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħha, hi ma kienx kapaċi twieġeb b'fatti konsistenti mal-mistoqsijiet tagħna. Bħal pereżempju kemm persuni tpoġġew fuq 3 jew 4 day week, kemm kien it-telf finanzjarju f'dan il-qasam u xi tbassir għandu l-Gvern dwar l-impatt ekonomiku fis-settur turistiku fix-xhur li ġejjin. Il-Ministru tat-Turiżmu li ilha taqla kritika għan nuqqas ta' kompetenza tagħha fis-settur mill-famuża intervista fuq il-BBC baqgħet ma weġbitx dwar jekk il-famużi mekkaniżms tagħha ħadmux. Lanqas ma wieġbed dwar kemm tinsab ċerta li se żomm il-Ministeru wara r-rixafil li mistenni jħabbar minn ħin għal ieħor il-Prim Ministru Robert Abela. Ministru għandi ftit iktar mistoqsijiet, nixtieq nsaqsik pereżempju kemm intilfu impjiegi. Ministru għandek idea kemm inqalqu ristoranti, kemm intilfu impjiegi? Il-pajjiż Malta hija l-unika pajjiż mill-blokk kollu tal-Unjoni Ewropea illi flok aħna rajna sitwazzjoni. Tista' tina ċifra ta' pereżempju kemm hawn ħaddiema ta' dan il-qasam li qed jaħdmu 3 day week jew 4 day week? Għandek idea ħadmu l-mekkaniżms, Ministru? Ministru, għandek idea ħadmux il-mekkaniżms tiegħek? Kelmek il-Prim Ministru dwar ir-rixaf il-Ministru tħossokkom da f'dan ir-rwol? Assigurak li se tibqa' Ministru tat-Turiżmu l-Prim Ministru. Kristina Majra għal Net News.